Rappreżentanti minn bosta pajjiżi fil-Mediterran u l-Istati Uniti qed jiddiskutu f'Malta strateġija kontra traffikar ta' prodotti illeċiti fil-Baħar Mediterran. L-inizjattiva bl-isem Central Med Security Initiative qed tlaqqa l-ambaxxaturi u rappreżentanti mill-Eġittu, il-Libja, it-Tunezija, Franza u l-Italja biex jiddiskutu flimkien ma' Malta u l-Amerika iżjed kontrolli fl-esportazzjoni fil-Mediterran. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela qal li pajjiżna huwa ideali biex flimkien mal-pajjiżi l-oħra tal-Mediterran jiġġieled l-esportazzjoni ta' prodotti illeċiti. Aħna Malta għandna l-vokazzjoni marittima sa minn dejjem, bħala gvern dejjem qed inkomplu nsaħħu dal-aspett marittimu, però mat-tajjeb ikun hemm ukoll xi ftit ħażin. U allura aħna rridu nippruvaw nagħmlu ħritna kollha biex dak il-ftit ħażin li jeżisti naqbduh u li flimkien mhux biss bħala Malta, mhux biss l-awtoritajiet Maltin, imma awtoritajiet anke fir-reġjun nikkumbattu dak l-element ħażin li jkun għaddej fir-reġjun tagħna. Il-Ministru Carmelo Abela feraħ li dwana Maltija l-qabdiet li għamlet fl-aħħar żmien fosthom qabda ta' vjaġġ pilloli tramadol b'valur tal-fuq minn $1 biljun Amerikan li kienu involuti fiha investigaturi mid-dwana u esperti mit-taqsima tas-sanzjonijiet mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin. Id-deputat kap tal-missjoni fl-Ambaxxata Amerikana f'Malta, Mark Shapiro, spjega kif pajjiżna huwa l-aqwa pajjiż li jista' jmexxi din id-diskussjoni hekk kif jinsab f'nofs il-Mediterran. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.